Min jew 22 minuta għal ġimgħa filgħodu ninsabu hawnhekk nitkellmu niddiskutu suġġetti differenti u proprju issa se nipprovaw nabdu ftit ma' suġġett partikolari sa ċertu punt, imma is-subħal donnu daħal fl-istruttura ta' ħajjitna li kulħadd irid jidher eżatt, irid jidher l-iraq possibbli, l-aħjar possibbli, u xukul dan kif nibdew naraw dik iż-żaqtiela xi daqsxejn mill-ewwel jibda ġej l-inkwiet u nibdew naraw il-Matteos Grasso jibgħatlek fuq il-Facebook u jgħidlek hija mexxi session u nibdew b'dar-realtajiet. Però l-mistoqsija tagħna llum ser tkun bil-fors irid nidher fl-aħjar mod possibbli u xinu l-aħjar mod possibbli. Għanna l-Tamara u l-Matteos biex sabiex magħhom nitkellmu dwar dan. Jien nikom ftit kmieni. Jew stoltot umu kmieni dejjem. Jiena nkun ftit kmieni per mhux daqshekk. Fil-ħamsa naqes kwerti nħobb inqu. Vera tqom l-aħjar kmieni. Bħala orloġġ, inħobb norqod l-istess ħin kemm jista' jkun qum l-istess ħin. Ma torqod kmieni jew norqod ara jkunu l-10? Nipprova nżomm l-10 l-10 naqes kwart mhux iktar minn. Għax imbagħad tagħmel ġurnata dejj. Għandak hekk, nittajmja nara l-ewwel ħaf ta' xogħol ta' Champions League, imbagħad wara. Jiena probli qas l-ewwel 5 minuti ma nara. Jiena kont ta' filgħodu u nqum fit tminja perezempju. Jiena kont naħdem ta' filgħaxija. Hekk kienet il-formazzjoni ta' ħajti imma kellha tinbidel kollha. Mela, ejja nitkellmu ftit dwar dan is-suġġett. Milux anke tkellem dwar dan fuq l-Instagram tiegħek ta' Marenti u tkellimt ukoll ma' għal-mod ta' kif forsi kont taħsibu anke minn ċertu sitwazzjonijiet li għaddejt minnhom. X'inhi l-opinjoni tagħkom dwar dan? Jiġri inti wkoll Tamara taħdem f'ambjent fejn il-moda tingħata priorità, d-dehra hija priorità wkoll. Matteos mhux binqas, jiġri x'taħsbu? Ifhimni jiena minn qabel ma bdejt naħdem f'dan il-qasam kont inħossni, kont inkun self-conscious ħafna, kemm jien u kemm sħabi. Illum il-ġurnata peress li għandi social platform u nemmen li bnejt komunità li ħafna nisa jseguni jaħsbu illi għax inti tkun qiegħda fil-limelight jew għax inti tkun qiegħda fuq social media, trid tidher dejjem perfetta. U apparti minn hekk tallimt ħafna kemm hawn nies self-conscious. Self-conscious biex jitkellmu ma' ħaddieħor, self-conscious mal-ewwel ġodha tax-xogħol, l-ewwel ġodha tas-skola, u mhux ukoll tkellimt fuqha. Mort, Freshers Week bdejt nara kulħadd eċitat li ħajibda skola u bdejt nara ħafna kulħadd jisti. U tkellimt ma' ftit minnhom u għattilhom li jienu dieħla l-iskola ħassejt ġofija dik il-mistħija li kelli meta kont għadna nibda skola jiena. Min nixtieq ikun ħabib tiegħi jekk mhux qed nidher sew, jekk xari u xi. U f'daqwa għadek bdejt ngħid għandna bżonn inkunu nafu li there is no perfection, inti qatt ma tista' tidher tajjeb għal kulħadd għax għandi hemm xi ħadd ħajsiblek xi ħaġa. U tu the best thing you can be is yourself at the end of the day. Minix qed ngħid tuħux tiplek innifsek, imma jiena, pereżempju, intant kemm kont iffissajt għamint żmien snin ilu, illi ħsibt il-perfezzjoni tiegħi huwa li nkun l-irqaq possibbli li ma jkolli xejn fuq wiċċi la ponta la ebda perfection dejjem irid inkun eżatt, mentri kont l-iktar imdejqa f'ħajti, irnexxieli, kont l-irqaq li kont, kważi kelli n-nies kulħadd jgħid li kont kera, li kont sirt kera, però jiena kont xorta nara nħoxna. So x'jiġifieri, meta inti tipprova tkun l-aħjar li tista' xorta ma tkunx happy, jiġifieri l-kuntentezza ħad tiġi minn ġo fik. Jekk ħajkollok kull xi ħadd ħajdlek xi ħaġa, ħajdlek kemm jekk intoħxon, kemm inti tirqiq, il-kulħadd ħassib. So inti trid tinbidel u mhux in-nies qatt ma ħajnbidlu, n-nies dejjem ħajsibulek xi ħaġa. You have to be the courageous one illi tajt this is me, I'm doing the best for myself u temmen fik innifsek. Matteos, teżisti figura ideali li forsi ma tikolx iżejjed, ma tikolx ftit u tagħmel eżerċizzju li fl-aħħar mill-aħħar ħajżommok healthy. Il-figura ideali naħseb jikkreja dak li jkun f'moħħu. Mela jekk pereżempju nammira lil Quintin, tajjeb u nixtieq li għandi t-tul tiegħu, sissa għall-inqas jiena ma nafx bihom, m'hemm xi ħaġa biex nitwal daqs Quintin. Allura jekk jiena niffissa li bil-forsi li tkun twil daqs Quintin inkella mhux se nkun nidher tajjeb, jiena ħanibqa' nħossni kif qed tajb ħafna Tamara imdejja. Awtka kien illum tek titħajja. Awtka. Fil-vodka biex nitajta. Għax għaw l-istin tajjeb għaw għara jħob jgħabat ħafna għaj, għalli ta' kuna jgħu, so kittlu, kasnajt il-Tamara. Anyway, u it-tajba għedha għek, mela inti qisu l-standard li tikkreja għalik innifsek. Jekk jiena happy illi għandi naqra zaq, jew inkella happy li per eżempju nikol tajjeb għal-breakfast, imbagħad lanċu dinner ma nikolx daqshekk tajjeb, if that makes me happy, dik hija l-aktar ħaġa importanti. Imbagħad hemm daqsxejn ta' fine line fl-opinjoni tiegħi. Bej li jiena nkun egoist u bej li anke l-istandard tiegħi ma nafġux f'liema sens. Fis-sens illi ma naħsibx li huwa tajjeb lali kwalta madwarek illi inti tkun obese. F'liema sens.
Mela, jekk inti tfal, speċjalment għadhom jidependu minnek, inti qed tirriskja litteralment anka lejxin tagħhom apparti tiegħek, għax jekk inti jinnaf toħroġ marit minn fuq ix-xogħol ħajbatu huma miegħek. Jekk huma għandhom bżonn l-enerġija tiegħek, inti ma tistax ittijilhom daqskemm tixtieq għax inti tqila għajjiena batuta. Mela, naħseb li mbagħad hemm daqsxejn ta' fine line bejn inkunu happy u inkunu egoisti. Jiena hemm li trid tkun happy in a good way, u good way m'għandux numru, għandu range. Għandu bejek u hekk. Jekk taqbeż dak il-limit, ara x'tista' tagħmel biex dak il-pejs jonqos xi ftit, jekk qiegħda below that limit, hemm iktar ħsara milli kieku qiegħda over the limit. Naħseb Tamara li għandha din l-esperjenza. Naqbel, però hemm l-soċjetà tqis illi xi ħadd li overweight huwa aktar unhealthy minn xi ħadd li warqiq. Jiena meta kont lirqa li kont jiena kont imur għand tobba għax kelli problemi anke bil-hormones, jiġifieri kollha qaluli li jiena m'għandix problemi għalfejn kienu jpoġuni fuq il-miżin, kont health kif qed tgħid inti kont weight, qed tgħid inti kont bir-range, inti m'għandek xejn, inti m'għandek xejn. Jiena fil-verità my body fat percentage was much lower than it should be għall-height tiegħi, pereżempju. Ġifieri meta tikol ftit jisew jaffettwaw anke affarijiet. Hormon u ħafna, x'inti meta jkollok low body fat, meta tajt inti wkoll, il-hormones tiegħek jinbidlu kompletament. Meta inti jkollok dieta, jekk ma tmurx għand xi ħadd professjonali, tista' dieta xi ħadd jgħidlek ibdilha minlum għall-għada. Dik hemmhekk qed tagħmel ħsara kbira l-ġismek, il-moħħok, kollox. So dejjem araw li ħadd tagħmlu differenza, però ħoduha bil-mod. U dejjem provaw żommu dieta bilanċata, ġifieri ma teżistix li inti qatt ma tista' tħobbi ċikkulata. Għax mhux ħajja. Però li żomm bilanċat ma tistax tgħid uwiwa u jossa naraw is-sena u mbagħad ħassira l-ħelti, però dieta bilanċata u ħajja bilanċata hija importanti ħafna kemm fiżikament u kemm għall-moħħ. Is-sinti Tamara semmejt li min ikun fil-limelight ikun hemm ċertu pressjoni fuq biex jidher l-aħjar. Però di l-pressjoni taħseb li ġejja mill-midja. Ma nafx li kollok eżempju newscaster li dejjem titidher tajba li kollok. Però ma naħsibx li hemm ħafna min jaħsibha hekk, xiri jiena stess kont ħafna iktar self-conscious qabel ma kont fuq social media. U mbagħad xi nkont fuq social media illa llu kulħadd qed jaħseb lina dejjem irid inkun perfetta. Insomma bħal inħolqu standards li forsi timxi moħħ. Però is-soċjetà in ġenerali. Mhux ħadd jgħidilna li naf Klara dak il-logħod tiġi mingħajr makeup jew intom tiġu mingħajr makeup jew bil-biss iktar. Eżatt, skont kif tħossokhom dan inti. Jiena meta kont bdejt fuq social media bdejt naħseb li wara l-ġim irid nagħmel makeup għax jekk min jarani mhux se jarafni, kont inħossni vera ħażin. Illum il-ġurnata nħu pjaċir minn jarani bla make-up, nħu pjaċir minn jarani għana wara l-ġim u jgħid ara Tamara għalfejn jiena fuq social media u fuq il-platform li qed nitkellem nkun bla make-up nkun me my 100% għax irid nagħti kemm qed ngħidilhom isma' be yourself u kemm għalija għax jiena ma kontx ferħana li nipprova dejjem nidher perfett għax mawħat perfett mawħat. U dik irridu nifhmu u nemmen li s-soċjetà ġabitna hekk, it's not just the media. Jiena nemmen ukoll li punt importanti li xtaqt noħloq illi hemm social media u ħafna nies naħseb jgħidu li il-problema ta' social media kwa tidher perfett bla bla bla. It is you at the end of the day who is following people, so inti tid vera tkun konfidenti fuq min qed tifollowja kuljum. Inti lejx xi tħares kuljum? Qed tħares lejn nies li tiwqgħuk ħażin kuljum jew tipprova tifollowja nies li ħajġibuk konfidenti bikin nifsek u turi. Jollulek l-element ta' pożittività fi kien nifsek. So fil-verità naħseb li aħna kaġun li nħallu li n-nies jaffettwawna at the end of the day. Jiena qed ngħidlek ġurnata minnhom kont battu unfollow jgħid il kulħadd that didn't serve me li kont nara l-għal. Ma jew hija vera din jekk hemm xi ħadd li bl-influenza tiegħu għax dija kollha ġieri lilek qed iġelek tħossok inqas milli int għalfejn ħadek passegwi ġieri. Però di mbagħad torbot ukoll bħal vizzi ġieri jekk is-sigaretti nafu li hemm ħażin għaw min jgħidlek għalfejn tibqa' tpejjeb imma mbagħad hemm dal-element ta' vizzju li jien irid nara, rid nara x'inhu jiġri. X'għedi seħ? Li qed tgħid tajjeb inti kwinti huwa dan illi social media fil-verità huwa riflessjoni ta' xi jsir fil-ħajja normali. Kif tgħid tajjeb Tamara pereżempju tagħmel workout u tiġbed video tagħha. Jiġifieri it is just a mirror ta' x'inhi tagħmel fil-veru ħajja. U anke f'dan l-aspett, mela jekk aħna noqogħdu niffollowja jew insegu affarijiet negattivi, jekk pereżempju ħobbi nġib eżempju jiena inti dejjem waqt it-television toqgħod tara li news, x'tippretendi li ħadd tkun happy? Dak sploda hemm, l-ieħor qatel l-ieħor, l-ieħor ħajnaħ uħ minn president. Kollox negattiv. Anke mbagħad, għax kif qed ngħidu għal riflessjoni ta' xi jsir fil-ħajja normali, jekk inti tixtieq tibdel ċertu vizzijiet, semmejt inti s-sigaretti, jiena irid nagħmel l-għażla illi ma nibqax inkun ma' nies illi jpejpu. Jew inkella li ma jirrispettawniex, illi bħal ejja ħu wieħed tgħid mhux se joqtlok, ejja.
dak ngħidlu ħi skużani, ħad ibqa' sejjerek, aħjar ma nkunx miegħek, mela jiena qed nipprova naqta' dak il-vizzju inti qed tipprova twaqqani. Iridu nażlu, x'naraw, ma min inkunu. Kombinazzjoni qed issemmi sigaretti issa il-ġimgħa l-oħra kont qed insegwi lil Danita u minsellmilha minn hawn. Danita qalet meta bħalissa Danita pregnant u qatat is-sigaretti u ftit tgħid illi meta jipprovat taqta' sigaretti meta ma kenitx pregnant kienet issib diffikultà li meta eżempju joħorġu barra ipejpu sigarett fil-gallerija kienet issib nies li jgħidu isma' jew magħna hu sigarett magħna, jiġifieri pressjoni negattiva. U fl-istess ħin tista' tkun pożittiva. Mela mhux għax furċa, però jekk Tamara segwi li tagħmel hi, jekk anke timxi fuq il-passi tagħha, Tamara tagħmel ħafna fajt tajbin. Mela di wkoll qed nikrew ċertu idoli folots. Waqt li hawn idoli oħrajn bħal pereżempju Tamara, illi hi naturali u n-nies għalhekk iħobbu jseguha, għax in-nies iħobbu r-realtà. U jirrelataw ma' realtà li jistgħu jilħu. Mela bir-rispett kollu, pereżempju naru janka minn fuq it-television, titkellmu laqas tif mhux inhu jgħid, jitkellem isu jgħid il-qorti waqt xi hawnla waqt xi kawża. Tisma' kelma tqila tnejk li taqtaqalu, laqas tibqa' segwih. Titkun reali, titkun autentiku. Issa, daw l-istess idoli però jafuhom daw l-affarijiet. Allora noqogħdu attenti again lil min insegu u biex nibdel naqra anke s-suġġett. Hemm min jgħidlek isma' jiena qed ikun pulit biex nidher fuq it-television. Jekk insemmu il-famuż Donald Trump, ta' ma qatt jgħid jiena fini daqs dinja mela mhux noħroġ għall-politika, jiġri skontx temmen inti. Grazie li kontu magħna u proset ta' dan il-messaġġi llum illum huwa l-jum ta' tbissima, l-jum tal-pożittività, ġifieri ħabat. Ġifieri u kemm tistgħu llum, ġifieri dan hu l-jum li ġivvintat l-emotikon l-smiley face biex niftehmu. Jalla kulħadd isib xi ħaġa fuq xi ġitħa llum. Ekku. Jalla. Ekku, grazie.